Do you consider yourself ġenitur tajba? Jina Om tajba? niprofa. Jien niprofa nagħmel kemm nista' imma xorta. Apparently għamilt ħafna żbalji. Apparently sounds like the name of a book for parents. Eżatt, kemm tajba. Apparently, or maybe it's an app. Kemm tajba. Patent that shit in the right hands, we're millionaires. Kemm tajba. U għadell, inti u kollu tħobbom dan-nejkek vera tmut għalih. Namluwa, fiex ħat konsisti. Xandu, li ma xorta ta' app għandhom bżonn il-ġenituri l-ġurnata. Di, guidance per esempio, jena mill-żbal kbir, per esempio, fi żmien meta għana bil-Covid, naħseb it-tfal tiegħu kollu fuq teknoloġija. U jiena tant kont disprata għax kienet overwhelming il-biċċa tfal il-ħin kollu fuq il-mobile u hekk. U punishment minnhom kien darba minnhom jien ma nagħtix nagħti punishments jien vera chill. Imma ġara xi ħaġa kien u punishment minnhom kienet qed insemmija bħal eżempju. Ħaddilha l-mobile per eżempju. U ċempilt il-Matthew, għax il-inkollu mizkin dak niffittaħ pers li jifmu niprofa nistaqsi pari. Matthew Bartolo. Għalli inti għalaqtila. L-unika tiqa ta' komunikazzjoni li sa ta' kella mad-dinja ta' barra. Ma ħsibtix hekk kien qabbattu minn għalija li ħanamel tajjeb ħaddilha l-mobile, no, jridu ngħaddu f'żmien flimkien. Meta fil-verità kont qed nagħmel l-ikbar kakata tas-seklu. Daw l-affarijiet, daw nagħmilhom on a daily basis. U bħalissa din f'dik l-età li jiġu hemm fażi fejn it-tfal waħlu f'kollox fil-ġenituri, anke jekk ta' kometa, probabbli tkun it-tort tal-mami. Parti minna it-tort tal-mami għax jweldi tomu. Tikkum il-mami ma jeżistux. Eżatt. Li għandhom biċċa raġun. Imma bħalissa għaddej minn dik il-fażi issa joħorġu minna ta' eventually naf. Fimt, imma u komda, jena għamilt minn twila. Waħħal fil-ġenituri. Mela. Tiftakrek. Niftakarni, mela, kont nisiba, għax anka jena kollox il-mami. Li fottieta, għommi, għax għommi kienet t-studja social worker, jena kont not nismajek mill-bots. ħafna kienet t-studja, per eżempju, like delinquent psychology u affarijiet. U kien jisemmaw ħafna per eżempju neglect ta' ġenituri u ġenituri li kienu jiġġieldu qudiem it-tfal. Għannet noħol noti, not nisma'. Mbagħad kien ikolli xi ngħid l-iskola per eżempju, u mhux intu l-papa kollu tiġġieldu d-dar se xi nagħmel jiena intom ir-role models tiġi role models tiegħi u konsegwenza. Kont żarma. Le, di hija fażi li ma rridu naddattaw irwieħna. U sfortunatament, di permezz tal-programm nara, meta inti ġib it-tfal fid-dinja inti ġibhom biex tissodisfa l-ego tiegħek u ssir ġenitur. U tissodisfa u tħossok king u queen u tħossok tajjeb għax inti trid ħadd l-ebda tifel jew tifla ma talab li jiġi fid-dinja. Tiegħi biżball. Ma ġara xejn, imma xorta tħobbu ma. Le, ma kienx firma kellix jien minkejja li għandi ħafna Dak mhux biżball, jien għandi tielet wieħed ġeneralment jiġi b'surprise ngħidlu jien. Ġib surprise. Anka tijak surprise. Kienet sorpriza kbira. U jena kont vera storduta, ximbala tiħla uħieġa fil-bathroom, tirremetti kull fil-ħodu. Ma diċ għanda, madonna, diċ xi food poisoning, xanda, 3 food poisoning, jena. Bat ħarset li għat li fiex ta' ġon jena pregnant. Ma kienx ippjanat, imma ħana m'għandix di responsabilità, mhux kulħadd ta' sfortunatament għandu din ir-responsabilità li jirrealizza li la darba ġib wild fid-dinja. You have to be ready for everything. Għax dan ma taf xejn. Għadna maħniex qed impoġġhom l-ewwel ħaġa. Ġifieri min qed jarani qed jgħid li inti tpoġġihom l-ewwel ħaġa tagħmel il-fitness tagħmel hekk jien taf kemm jgħinuni bija di pereżempju. Għax għandek ħajja. Imma jien nissa bdejtu l-fitness meta kibru, meta kienu żgħar. Mhux ngħidlek li data ġifieri dejjem kont naħdem ma stajx nagħmel mod ieħor għax ma kellix, bil-fors kellna naħdmu ma kenniex lut. Irridu nifhmu li rridu npoġġuhom priorità. Għadna miħniex mhux kulħadd qed jifhimha di. U tfal qed ibatu ħafna. Qed iħossuha ħafna u qed ibatu. U llum iriduna iktar minn qabel. Għax anka bis-social media ħafna
affarijiet li aħna qasideja manna tagħhom. Li tfal l-tfal ridu ma nafx ikun iktar minn qatt qabel ma tfal bla dubju jfittxu kemm jista' jkun ħin ma' ġenituri u attenzjoni. F'20 sena jien li nagħmlu 20 sena l-programm għax bdejtu meta kelli l-Metju jien fil-bidu kont ngħid jkollok it-tfal, proħsed u pjaċir gawdi vera żmien sabiħ illum l-istorja bidilta totalment. Illum nibda l-programm alla volja fuq pregnancy childbirth u trobbija u adoption u kollox. Mur u għamel baby jekk taf li ħadd poġġih l-ewwel. Don't give in to the pressures of society, forget it. Insa lill-omm u kull missierek u tiegħu n-nana li qed jgħidulek biex ikollok it-tfal. Jekk inti kuntenta bil-ġob, why not? Somm il-ġob m'għandek l-ebda Mem lebda ħaġa li tgħidlek isma' tissir ġenitur bil-fors. Hawn min ikollu ftit dubju jgħidlek għax nibża li meta nikber jiddispjaċini. Għamel homework miegħek innifsek, listen to yourself. Inti happy? Tati għax mbagħad li ġib tfal, inti taf xi tfisser, fiha ħafna responsabilità u mhux meta jkunu babies ta' u mhux meta jkunu fil-puxxer u bidem u ma jroqdux bil-lejl, that is not trouble. Trouble huwa meta jibdew jikbru. Jina li bil-kontra, jina li l-ar snin kienu l-ewel. Ma jiddependi, għax ikun ikpu. Sentej? L-ewel sena ta' tifla. Għax ma tikkomunikax, memxej li. Dik kulħadd differenti. Imma fil-verità we have to be ready for everything. U dik il-messaġġ li għandi prova ngħaddi llum. Tagħtix każ tħallihom il-sħabek kollha jkollhom babies, ikollhom familja, jekk m'intix les, biex fija ħażin li tkun happy bil-karriera tiegħek. Ma fija xejn ħażin. Assolutament ma fija xejn ħażin. Ultimately l-importanti li inti tkun happy miegħek innifsek. Imma nud li ħaġġib baby għax kulħadd tgħidlek għax is-soċjetà tgħidlek li rid ikollok baby mbagħad ħadd tkun imdejja. Isma' llum il-ġurnata jien rajt ħafna bdil f'dawn l-20 sena. Illum il-ġurnata taf kemm bidlu l-affarijiet, għandi psychologist qed jiġu jgħidu din li għalija kienet gravi sakemm aċċettajta. Kienu qed jgħidu lill-ġenituri, it's okay li inti qed tħossok li ma tħobbx it-tifel tiegħek. Di sa ftit snin ilu ma kienx teżisti. Illum il-ġurnata ħafna ġenituri min mhux lesta t-tifel jew għat-tifla tiegħu u għax qed jaħdmu ħafna qed iħossuhom peace it-tfal. You cannot love, you cannot relate, you cannot. Illum is-psychologist bidlu l-istorja tagħhom u qed jgħidulhom isma, okay, it's normal. Ejja, let's deal with it, let's work on it. Imma huwa sempliċement huwa puntat losa, huwa mhux xaġa li taċċetta li ma tħobbx it-tfal tiegħek. Le, of course, le, but it's okay. Iġi aċċettar għax ħafna minnhom jgħidu ma jien kemm inkattiva. Fin, illum saret xi ħaġa komuni illi dan il-feeling tħossu. Fint li Għax tantem distrazzjonijiet u għanijiet. Distrazzjonijiet jista' jkun li ġib. Eżatt. Jien kont naħseb qabel il-mother instinct jiġi normali, per eżempju, li kif ikollok il-baby. Jiena minn għalija kif ikollok il-baby, il-mara tibħal tal-films, issir tħobb il-baby u tlaq kollox. Meta mhix ir-realtà. Ma kellekx inti Jiena kelli, ma jien minn meta kont żgħira xtaqt ikolli tfal. Kieku ma kellix naturali, kont nadotta, kieku ma kontx miż-żewġa kont ħannara x'nagħmel biex ikolli. Dejjem kont ngħid, jien kont ngħid anke kieku ma niżżewwiġ, dejjem xtaqt ikolli tfal. Kont nadotta whatever, x'ħaġa kont nagħmel żgur. Fimt? Imma dak il-messaġġ ra kemm inbidlu l-affarijiet.